Aċċettat. Eċetat l-istess. Aċċettat. Isma obviously naqa nervous għax sena oħra, sena ġdida. New friends, new subjects, u hekk. Skola ġdida din għanarija, nħosni eċitat, għax ħafna minn nisma nafhomx u nagħmel ħbib ġodda u jisni nibda l-fażi ġdida tal-ħajja tiegħi. Nħossni eċitat u fl-istess ħin naqra nervus ukoll. Eċitata u naqra mdejqa wkoll u nammetti. Bidu ġdejt kollu. U tkun li t-taqqa ħabib. Issa eċitata għaliex l-aħħar sena jisa Form 5, imma jiena di dejjem toġobni li nerġa' nidħol lura l-iskola, nintaqa' ma' sħabi nerġa' kif ukoll anke nara l-aħħar darba l-għalliema. Nitgħallem affarijiet ġodda. Ħal kollox. Li ngħaddi mill-eżamijiet. Iktar ħaġa l-ħabib tiegħi x'ili nkellimhom matul is-sajf u eċitat biex nerġa' narahom darb'oħra. Probably ħbib ġodda u forsi xi suġġetti wkoll. Għax dal-waqt jibdew l-Form 5 u għal levels u dak importanti għax-xogħol. Imma peress li għandna low levels nisna lesta biex nistejn kad is-sena u nagħmel aħjar minn ta' qabel. Illi forsi d-darba nagħmel suċċess iktar minn qabel. Low levels għax issa l-aħħar sena u l-aħħar sforzi jisu.